Mit-2-4 ta' Diċembru se jibdew jitqasmu ċekkijiet botja ta' €150 lil 25,000 persuna li jaħdmu f'postijiet b'ħinijiet tax-xogħol atipiċi. Dan ħabbru l-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol fi stqarrija fejn intqal li minn dan il-benefiċċju qed igawdu ħaddiema tal-privat u self-employed. Dan ifisser li dawk il-ħaddiema li jaħdmu bix-xift fi tmiem il-ġimgħa jew wara 6 ta' filgħaxija u li d-dħul tagħhom ma jaċċedix l-€20,000 fis-sena huma eligibbli għal din l-għotja. Ġie spjegat li din il-miżura li ġiet introdotta fil-baġit tal-2022 se tkun ħallit fil-bwiet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin madwar €10 miljun f'sentejn. Dan iċ-ċekk qiegħed jingħata kemm lil ħaddiema li jaħdmu fuq bażi full-time u kif ukoll lil dawk il-ħaddiema li l-impjieg part-time huwa l-impjieg ewlieni tagħhom. Is-setturi eligibbli f'din l-iskema huma l-akkomodazzjoni s-servizzi tal-ikel, is-servizzi amministrattivi u ta' support, il-manifattura, it-trasport u l-ħażna u l-bieħ bl-ingrossa u bl-imnut. Il-benefiċjarji jridu jkunu ilhom jaħdmu mal-istess intrapriża minn tal-inqas 6 xhur matul is-sena 2022. Għal iktar informazzjoni wieħed huwa mħeġġeġ iċempel fuq Free Phone 153.